Suċċess ieħor fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Istrina b'risq il-Malta Community Chess Fund. Għal sena oħra l-bieraħ saret l-Istrina festa ta' solidarjetà u xhieda tal-Għaqda Nazzjonali biex ikunu mejjuna l-persuni fil-bżonn. It-12 edizzjoni tal-Istrina saret fil-Palazz Verdala il-Busquet. Post differenti mis snin ta' qabel imma bl-istess atmosfera ta' festa u ċelebrazzjoni li turi il-qalb kbira tal-Maltin u l-Awċin. Taħt it-tindra kbira mhux biss ġew milqgħu donazzjonijiet ta' kumpaniji u nies li marru jagħtu personalment id-donazzjonijiet tagħhom, iżda wkoll fiha saret l-animazzjoni. Ftin oħra ntlaqgħu it-telefonatu f'kamra fil-palazz saru l-lob ma' personalitajiet u politiċi li laqgħu l-istedina tal-Istrina. Il-Power Station ġdida tal-BWSC f'Dellemare tiddaħħan kull meta jsiru t-testijiet fuq il-magni tagħha. Filmati miġbuda minn One News fil-jiem li għaddew juru ammont sostanzjali ta' doħħan ħireġ mill-impjant ġdid li għadu kemm inbena bħala esperiment f'pajjiżna. Każ li rrepeta ruħu l-għada tal-miliet. Residenti u nies li kienu qed jimxu fl-inħawi ċemplu f'One News u rapportaw il-ħruġ ta' doħħan iswed mill-Power Station ġdida. It-tniġġis inferex sew fl-arja kawża tar-riħ qawwi li kien qed jaħkem. Nhar il-5 ta' Diċembru l-MEPA tat il-barka tagħha biex dan l-impjant f'Dellemara jaħdem għal 8 xhur bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes. Deċiżjoni li kienet ikkondannata minn 5 għaqdiet ambjentali f'pajjiżna, Ramblers Association, fl-imkien għall-ambjent aħjar, din l-Art Ħelwa, Friends of the Earth u l-Moviment Agrikolu Malti. Il-ħajja u s-saħħa tan-nies Maltin, speċjalment dak li għodu fis-Sawt, m'għandux valur, ma tistax biex tisranka l-flus, tpoġġi għal riskju is-saħħa ta' dawn in-nies. L-użu tal-heavy fuel oil f'pajjiżna tmur kontra l-politika li biet jimxu l-pajjiżi fl-Ewropa favur l-użu tal-gass bl-impjanti li jiġġeneraw l-elettriku. Għadhom fuq fom kulħadd l-atti terroristiċi li seħħu fin-Niġerja f'jum il-miliet. Il-grupp militant Iżlamiku Boko Haram diġà refa' responsabilità għal dawn l-attakki li ħallew aktar minn 40 persuna mejta. L-attakki ġew kondannati wkoll mill-White House li staqsit x'sens seta' kien hemm wara din il-vjolenza. Sa dan it-tant il-komunità Musulmana Ahmadija f'Malta ikkundannat l-attakki vjolenti li seħħu f'jum il-miliet fuq 5 tibliet Niġerjani. Il-President ta' din il-komunità Laj Ahmed Atif jgħid li dawn l-atti ta' vjolenza u mibeda kontra persuni innoċenti huma xejn ħlief provokattivi u inumani. Talab lill-awtoritajiet biex kemm jista' jkun malajr jagħmlu ġustizzja minn iwettaq l-attakki terroristiċi. Fl-2011 serqu xjena d-dimostranti fid-dinja rbija. F'Jannar it-Tuneżini neħħew lil Ben Ali. Fi frar l-Eġizzjani ħelsu minn Mubarak. F'dan l-istess xahar ir-rivoluzzjonarji Libjani bdew it-triq twila li f'Ottubru waslithom biex jeħilsu mill-ħakma ta' Gaddafi. Ftit il-bot fl-Ewropa kienet għaddejja l-kriżi tal-Ewro. Il-popli Ewropej ukoll protestaw għal miżuri ta' austerità imposti. Fil-Greċja Papandrew kellu jħalli postu u l-kriżi tat ukoll l-aħħar imbuttatura biex anke Berlusconi ħalli s-siġu tal-poter u floku nħatar Mario Monti. Il-blok ta' 27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea qed jiffaċċja l-isfida ta' trattat ġdid u mistoqsijiet dwar is-sovranità finanzjarja. Ukoll fl-Ewropa f'Lulju id-dinja inħasdet bil-massakru tan-Norveġġja li għamel l-estremist Breivik f'Oslo u fil-gżira ta' Utoja. F'Marzu l-Ġappun se taffaċċja straġi bir-radjazzjoni mill-impjant ta' Fukushima wara terremot qawwi u tsunami. Deċembru ġab miegħu żewġ timwiet ta' politiċi ewlenin għalkemm kontrastanti. Dik ta' dissident ikoniku Ċekoslovak Václav Havel, iżda wkoll dik ta' Kim Jong-il, il-ħakkiem misterjuż tal-Korea ta' fuq. F'Deċembru wkoll il-protesti waslu sar-Russja b'mijiet ta' eluf jimmarċjaw mhux il-bot mill-Kremlin, b'messaġġ kontra elezzjonijiet imbabsa u tmexxija ta' Vladimir Putin u sħabu. F'April iż-żwieġ irjali bejn il-Prinċep William u Kate Middleton żgur illi xel il-qlub. F'waqt li fix-xahar ta' wara waslet f'daqqa l-aħbar mhux mistennija tas-sejba u l-qtil ta' dak li kien meqjus bħala l-ikbar terrorista d-dinja, Osama Bin Laden. 2011 ta' tmiem tal-kampanja separatista tal-ETA fi Spanja u li matula l-President kontroversjali Venezwelan Hugo Chavez instablu l-kanċer. Għal aktar dettalji tal-aħbarijiet fl-2011 iżda nistednukom tingħaqdu ma' One News għal programm speċjali li t-taqsima tagħna qed tipproduċi bl-isem ta' Review 2011. Programm li ser jixxandar fit-28 ta' Deċembru wara l-aħbarijiet tal-5:30.
Il-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' mal-eżekuttiv ġdid tas-sezzjoni kunsilliera fih dan il-Partit Laburista. Il-President ġdid tas-sezzjoni Ian Borch esprima s-sodisfazzjon tiegħu l-ħsibiet li kien esprima l-mexxej Laburista kif huwa jixtieq jara kunsilli lokali ġodda. Ġifier mhux aktar estensjoni għas-sistema burokratika tal-Gvern iżda dejjem fuq in-naħa tal-familji Maltin u Għawċin. Ġiet diskussa l-ħidma tal-ewwel ġimgħat tal-eżekuttiv fejn intqal kif inżammu laqgħat mal-kunsilliera u l-kumitati amministrattivi kollha permezz ta' 13 laqgħa li nżammu fuq bażi distrettwali. L-għan ewlieni tal-laqgħat kien li jinstamaw ħsibijiet tal-kunsilliera biex jitfassal pjan ta' ħidma s-sena li ġejja li matula nofs Malta u Għawdex sejra għall-elezzjonijiet lokali.